il-qasba ma ċċaqċaqx għal xejn. Missier Nina kien raġel biżel ħafna u moħħu kif se juża l-ħin kollu disponibbli. Li kieku seta' u din għala kemm il-darba, il-ħin minflok 24 siegħa iżidu mqarbi d-doppju għaliex dejjem igerger li ma jlaħħaqx. Iżda l-aħbarijiet tat-8 ta' filgħaxija ma kien jibdlu ma' xejn. Lil Nina kien iġela taraħ miegħu fil-waqt li dejjem jgħidilha li kien importanti ħafna li wieħed isegwi l-aħbarijiet sabiex ikun jaf x'inhu jiġri madwaru, mhux biss f'pajjiżu, iżda anki f'pajjiżi oħra. Nina ftit li xejn kien jinteressa x'inhu jiġri, hekk jew bekk kien hemm il-ġenituri tagħha jaħsbu għaliha u jsolvu l-problemi li jistgħu jinqalgħu. Kien wasal żmien il-budget u l-papa kien aktar aċċan sabiex jara x'kien se jiġi ppreżentat fil-budget ta' dik is-sena. Għaldaqstant, ma kienx jitlef bulettin wieħed tal-aħbarijiet, qisu qiegħed jisma' l-Vanġelu ta' nhar ta' Ħadd. Lil-mama kien ilu jgħidilha li sema ħafna għajdut ta' x'kien se jiġi propost għas-sena li ġejja. Huwa qal li t-taxxa kienet se tiżdied mhux ħażin u fix-xogħol tiegħu kienet se taffettwah. L-aktar li kienet se tolqtu kienet fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma li kienu se jolew, kif ukoll it-taxxa fuq l-importazzjoni ta' diversi oġġetti minn barra. Kemm beda jgerger u jitlob fl-istess ħin sabiex dawk l-għajdut ma jkunux veri. Iżda kif qal lill-mama, il-qasba ma ċċaqċaqx għal xejn u la kien sema din l-informazzjoni xi ħaġa vera kien hemm. Nina ma kienitx taf budget x'ikun u l-papa għad jispjegala bil-kalma kollha. Huwa qalilha ta' kull sena il-gvern dak li jkun qiegħed imexxi l-pajjiż jagħmel preżentazzjoni fil-Parlament, il-post fejn jiltaqgħu il-membri parlamentari li jkunu telgħu fl-elezzjoni ġenerali. U jagħmel diskors dwar dawk l-affarijiet li jkunu se jinbidlu. Jew taxxi ġodda li jkunu se jiġu magħmula fuq xi prodotti, jew servizzi, jew benefiċċji li jingħataw iċ-ċittadin. Jum il-budget wasal u l-papa intefa' quddiem it-televiżjoni b'karta u pinna sabiex jikteb dak kollu li jingħad. Kien ħerqan ħafna u bilkemm kien jaf x'inhu jagħmel, malli l-Ministru tal-Finanzi fetaħ fommu qabad iniżżel bil-galbu kelma b'kelma qisu segretarju jieħu l-minuti. Il-budget dam għaddej kważi 3 sigħat u l-papa kien ħela munzel sħiħ ta' karti bil-kidba li kien għamel. Iżda malli spiċċa induna li l-biża' kollha li kellu kienet għal xejn għaliex l-għajdut li sema ma seħħewx. L-ebda taxxa ma kien daħħal. Il-papa ġibet nefs qawwi u ratt is-salib fil-waqt li mar jiġri jgħid lill-mara li dak li ħaseb ma sarx. Kellu żball din id-darba meta qal li l-qasba ma ċċaqċaqx għal xejn. Tifsira. Meta jkun hemm xi jgħidu dwar xi ħaġa li se tiġri, aktarx ma tkunx gideb jew invenzjoni, iżda xi ħaġa tkun verament se sseħħ.